Id-diffikultajiet li huma marbutin ma' din l-industrija tat turizmu li sejra tajjeb u sejra tajjeb ħafna, però għal darb'oħra challenges li qed naraw li huma pjuttost simili anka għal setturi oħra. U allura il-kost ta' ħaddiema ġodda li qed nipprovaw nġibu lejn pajjiżna għal darb'oħra li xu tal-oli tal-kirjiet li qed jimpinġi anka fuq il-mod kif min irid iħaddem qed ikollu jikkalkola dan il-kost li qed jiżdied sena wara sena u kif ħajqassam il-ħaddiema tiegħu meta jiġu hawnhekk kemm ħajdumu it-training kemm jiswa kemm idumu l-ħaddiema Malta jibqgħu Malta jew inkella jmorrux postijiet oħrajn. Problema partikolari li għandna f'din iż-żona ta' Malta llum qegħdin f'San Ġiljan hija traffiku u il-ħin biex jekk pereżempju jaslu turisti mill-airport sa' hawn idumu 20 minuta imma mbagħad minn hawnhekk stess mill-bidu ta' San Ġiljan biex jaslu għall-lukandi tagħhom idumu kważi l-istess ammont ta' ħin. U allura problemi ta' żvilupp, problemi ta' kostruzzjoni, problemi ta' traffiku illi qed jieħonqu wkoll ftit l-esperjenza ta' min jiġi jżurna.